Amen. Mela ħansibu l-ewwel ittra ta' Pietru u ħanaqraw mit-tielet kapitlu tagħha. Pietru qiegħed jgħallem anke lil ħutna u lilna kif għandna ġibu ruħna anke meta nkunu għaddejjin minn forsi perjodi koroħ fejn n-nies qed jabbużaw minna jew kunu inġusti magħna u tinnotaw kif jinseċ il-Vanġelu biex jirrifletti anke kif għandna nġibu ruħna fil-ħajja tagħna ta' kuljum. Mela kapitlu 3 minn vers 13 sa 18. U min jista' jagħmlilkom id-deni jekk timxu wara dak li hu tajjeb. Imma u jekk tbagħtu minħabba s-sewwa imberkin intom. La tibżawx mit-twerwir tagħhom u la titħawdux, imma qazzu lil muli Alla f'qalbkom u kunu dejjem imħejjin biex twieġbu lil kull min jistaqsikom il-għala jew ir-raġuni tat-tama li għandkom fikom bil-ħlewwa u bil-biża'. U qisu li jkollkom kuxjenza tajba biex meta jgħajrukom bħala nies li tagħmlu d-deni jistgħu dawk li jqassu fuq l-imġiba tajba tagħkom fi Kristu jistħu. Għax aħjar jekk din hija rrieda tal-Alla li tbagħtu għax tagħmlu t-tajjeb milli għax tagħmlu l-ħażin. U issa l-Vanġelu qed jagħtina raġuni għala qed jgħidilnek u jagħtina dir-raġuni. Għax Kristu wkoll darba bata għad nubiet u l-ġust għal dawk li mhumiex ġusti biex iressaqna lejn Alla, maqtul fil-ġisem imma imqajjem għal ħajja fl-ispirtu. Amen. Wieħed Kristjan aktar minn 400 sena ilu jismu Sandys qal nippritkaw il-Kristu u xejn ħliefu. Ma nafu xejn, ma nagħlmu xejn, ma nagħmlu xejn ħlief Kristu u hu msallab. Hija dikjarazzjoni qawwija, aħna naqblu magħha, Sandys għandu raġun, però għalfejn din il-fissazzjoni illi rridu l-konċentrazzjoni kollha ta' qalbna, ta' moħħna ikunu fuq Kristu imsallab. Kristu imsallab. Waħda mir-raġunijiet qal aħna ma nosservawx festi matul is-sena hija għaliex verament nemmnu illi il-passjoni, il-mewt u l-irxox ta' Kristu hija ħajjitna. Hija ħajjitna. U jkun l-akbar insult għal Kristu li nillimitaw ġurnata waħda minn 365 ġurnata fis-sena għal dak l-avveniment grandjus illi huwa l-ħajja tagħna, mhux vera, huwa l-ħajja tagħna. Sandys għandu raġun, però minn fejn ġaba din l-enfasi? Ma ġaba minn imkien ħlief mill-prattika apostolika. Ġesu ħalla warajh nies rappreżentattivi tiegħu, aħna nsejħulhom apostli, li tkellmu f'ismu u qalmu f'ismu, wieħed minnhom kien l-Apostlu Pawlu, illi infatti ħallilna rekordju sabiħ tal-attività tiegħu anke fl-ittri li kiteb, waħda minnhom lil Korintin u ifakkarhom meta mar Korintu mar biskop speċifiku, mar biex ixandar il-Kristu. L-dawn in-nies li darba kienu pagani jgħidulhom jiena ħuti meta ġejt għandkom ma ġejtx bi kliem għoli jew ta' erf biex inħabbrilkom ix-xita tal-Alla. Għax jien kont għamilt il-ħsieb, jiġri kont diġà iddeċidejt illi ma nkunx naf fostkom ħlief il-Ġesu Kristu u hu msallab. Araw il-lingwaġġ simili u bir-raġun aħna rridu nieqfu ferm fuq din il-blata u ma nħallu il-ħadd jimpressjonana b'affarijiet oħra. Irridu nkunu nafu lil Ġesu Kristu u hu msallab. Għaliex Ġesu Kristu jiġbor il-qofol, l-importanza kollha dak li huwa essenzjali għal barka tagħna quddiem Alla. Ftit aktar kmieni infatti Pawlu jgħidilna r-raġuni, jgħidilna illi l-lut iridu mirakli. Tiftakru matul il-missja ta' Ġesu kull darba jmorru fuq u jitolbuh miraklu mis-sema. Il-lut iridu il-mirakolus, il-Griegi jfittxu l-filosofija, infatti il-Griegi magħrufin għal filosofi li kellu matul iż-żminijiet, speċjalment fl-antik, ma Pawlu qed jgħid aħna la lesti li nagħtu mirakli u lanqas lesti li nirraġunaw man-nies
f'ħafna dibattiti aħna inxandru aħna nippritkaw il-Kristu msallab. Tfixkil għall-Lut u blu għall-Griegi. Pawlu bħala negozjant ma kienx tajjeb. Għax fin-negozju inti lin-nies tagħtihom dak li jridu, mhux dak li għandhom bżonn, vera jew le. Tagħthom dak li jridu. Jekk iridu jpejpu u jeqirdu saħħithom, mela iftaħ tabakkajjo vera ħalli n-nies. Iridu t-tipjib, iridu s-sigaretti u inti allura ssir sinjumu fuq darhom. Jekk iridu jimirdu, iftaħ ħanut tal-pastizzi, vera? Għax in-nies iridu l-pastizzi, mhux tajbin l-pastizzi għal saħħithom, imma dak li jridu. Pawlu qed jagħmel kontrarju. Jaf il-nies Griegi, Lut, aħna l-koll, ma rridux nisimgħu balla u ma rridux ikun nafu bih. U ma rridux ikun nafu kif aħna nistgħu nkunu sewwa malla. Frattant Pawlu kien jaf li dak huwa propjament li għandna bżonn, dak u xejn oħra. U allura jgħid aħna però nxandru l-Kristu msallab. Tfixkil għall-Lut u skandlu għall-Lut. Messija imsallab, vera, Messija dajef, imsammar mal-għoda tas-salib. U blu għall-Griegi. Meta Pawlu mara tien, infatti bdew jitqu bih. X'in semmilhom il-mewt ta' Kristu u r-reżurrezzjoni bdew jitqu bih, però Pawlu jgħid raġun qala aħna però il-dawk li huma msejħin sewlut u kemm Griegi Kristu ta' bilħaq huwa l-qawwa t'Alla u l-erf t'Alla. U allura minn hawnhekk nistgħu naraw għala allura aħna f'soċjetà fejn hija medija b'elf ħaġa, b'elf aljenazzjoni. Tajjeb, nibqgħu nippersistu biex bħal sendis ngħidu aħna nippritkaw il-Kristu u xejn ħliefu, ma nafu xejn, ma nħallmu xejn, ma nemmnu xejn ħlief il-Kristu lilu msallab. Għax nafu Alla tagħna biżżejjed sinċerità fil-qalb tagħna, nafu li dak li għandhom bżonn in-nies, dak li għandkom bżonn intom il-koll. Avolja s-salib ta' Kristu kapaċi jkun skandlu għalin għaliex. Għaliex ħalla qed jgħidilna jekk intom tridu issalvaw, jekk intom tridu tgawduni fil-ġenna għall-eternità huwa bis-salib ta' Kristu. U s-salib ta' Kristu allura huwa skandlu għal bniedem gburi li jaħseb li jista' jsalva bl-intelligenza tiegħu, bl-opri tajba tiegħu, bil-moralità tiegħu. Pawlu lill-istess Korintin ifakkarhom dwar l-Evanġelu li huma nfushom hemmnu. U din xi ħaġa qegħdin nagħmlu aħna regolarment u drajna nagħmluha u nafu li hija prattika tajba għalkemm nemmnuh il-Vanġelu, però xorta waħda inkomplu nisimgħuh għaliex biex nissodaw fih. Għalax ma rridu xejn illi jiġbdilna l-attenzjoni minn fuq Kristu u Kristu imsallab. Pawlu jfakkarhom l-Evanġelu jgħidilhom illi f'dan l-Evanġelu intom smajtu li intom ilqajtu, intom iżommu sħiħ miegħu għax bih intom salvati jekk ta' bilħaq iżommu f'moħħkom dak li xandartilkom, altrimenti tkunu emmintu għal xejn. Huwa ta' importanza massima illi dik il-bxara tajba li aħna il-qajna issa forsi tant snilu nibqaw sodi u nibqaw fidili leha. Pawlu ifakkarhom allura u ifakkallilna x'inhu l-Evanġelju. Bażikament illi l-ewwel nett tajtkom dak li jiena wkoll irċivejt li Kristu miet għal dnubietna skont l-Iskrittura kien mitfun reġa' minn it-tielet jum skont l-Iskrittura u mbagħad il-kefa u l-12 u finalment ukoll il-Pawlu. Mela x'qed jgħidilna Pawlu l-Apostlu hawnhekk? Qed jgħidilna l-Evanġelu bażikament jikkonsisti f'żewġ avvenimenti grandjużi li bent Alla miet fuq il-Golgota. Prova ta' dan huwa li kien mitfun. Right? Kien hemm iċ-ċertifikazzjoni li Ġesu ta' bilħaq miet, tajjeb iċ-ċenturjun ir-rapport tal-Pilatu, eċċetera. Ġesu kien mitfun dik hija l-evidenza li ta' bilħaq miet. Imma mbagħad reġa' għam it-tielet jum skont l-Iskrittura. U bħala prova der lil diversi nies. Fosthom it-12 darba minnhom ukoll il-500 f'daqqa. Diversi der ta' Kristu biex jagħtihom prova konvinċenti illi hu ta' bilħaq reġa' ħareġ mill-qabel. L-istess Ġesu ta' Nazaret però issa glorifikat bil-qawmien tiegħu.
Dak huwa l-Evanġel. U l-Apostlu Pietru qiegħed jgħidilna l-istess ħaġa. Fil-pass li qrajna vers 18 jgħidilna li Kristu wkoll darba storikament Kristu miet darba. U dik il-mewt tiegħu la tista' tiġi repetuta, la tista' tiġi imġedda, tista' biss tiġi imfakra u għandha tiġi imfakra kif difatti aħna nagħmlu kull nhar ta' ħadd filgħodu. Propjament kien il-ħadd kmieni filgħodu li Ġesu kien irxuxtat minn belli mwiet. U allura jgħidilna li darba Ġesu bata għal dnubiet u l-ġust għal dawk li mhumiex ġusti. U il-ġust, il-bniedem perfett għalina illi aħna inġusti biex irressaqna lejn Alla. X'inhu l-iskop tal-passjoni u l-mewt ta' Kristu? Biex irressaqna lejn Alla. Huwa x-xogħol ta' Kristu, huwa x-xogħol tiegħu bħala Salvatur illi iressaq lin-nies midinbin lejn Alla u jkunu milquha minn Alla illi Ħabakkuk jgħidlu għajnejk huma wisq safjin biex inti tħares lejn il-ħażen. U frattant Alla jilqana minħabba it-tpattija adekwata illi Ġesu wettaq fuq il-Kalvarju darba għal dejjem. Il-mewt ta' Kristu hija avveniment tant grandjuż u tant kumpless illi tħalli effetti fuq l-univers kollu, fuq il-ħolqien kollu tal-Alla. Pawlu difatti jgħid fil-Kolossin 1 vers 20 illi wara li ġab is-sliem permezz tad-demm tas-salib tiegħu ħabbeb il-ħwejjeġ kollha ma jonnifsu bih sew dawk li huma fuq l-art kemm dawk li huma fis-sema. L-effett tal-mewt ta' Kristu hija mifruxa mal-ħolqien kollu ta' Alla imma b'mod speċjali fuq il-fidil, fuq dawk illi jilqgħu, fuq dawk illi jaċċettaw din il-bxara tajba. Partikolarment tħalli effett fuqek illi illum jimma xħanajt insertajt imma illum fil-providenza għarfa Alla Alla jgħid tkunaw biex tisma propjament kif il-mewt ta' Kristu kif toltok. Kif għandek xtaqsam mal-mewt ta' Kristu. Irridu nikkonsidraw diversi aspetti. Għandi 5 aspetti biex nippruvaw nifmu tajjeb Kristu x'irnexxielu jagħmel fuq is-salib għalina midinbin patetiċi, midinbin dajfa, illi ma stajna bebda mod nillipazzaw jew insewwu ir-relazzjoni tagħna mal-Alla. Wa Alla li ħal inizjattiva u Alla li wera l-imħabba tiegħu fil-libat il-libnu sabiex Ġesu Kristu ikun il-medjatur tagħna. Ħan nikkonsidraw waħda, però innutaw illi kull waħda l-ewwel ħanejt xi ħaġa kera dwarna nfusna. Mbagħad ħaġa sabiħa li għamel Kristu għan-nom tagħna. Okay? L-ewwel waħda kien ħaqna nkunu abbandunati u merħija fl-istat midneb tagħna. Vera? Aħna li rribellajna kontra Alla bid-dnubiet li għamilna bil-kliem, bil-ħsieb u bl-emil u billi ħallejt dmirijiet ukoll. Niftakar jiena meta konna għadna żgħar għalmuna u bir-raġun ekku. Billi ħallejt dmirijieti, billi ma għamilx dawk id-dmirijiet, dawk l-obbligi illi jien suppost għamilt. Ġifi mhux biss ksur dirett tal-10 kmandamenti li huma l-ġabra, il-qofol tar-rieda tal-Alla għalina. Imma wkoll illi inqast milli nkun ħanin, inqast milli nuri modrija, inqast milli naħfer il-proxmu tiegħi. Tajjeb? U allura kien ħaqna illi nkunu merħija u abbandonati minn Alla fl-istat midneb tagħna. Alla mhuwiex obbligat illi juri ħniena mal-dewwa tiegħu. Nkunu merħija fl-istat midneb tagħna biex finalment inħallsu personalment għal dnubietna stess, kif u meta? Fl-infern. Dija xi ħaġa mill-ikraħ li nistgħu ngħidu. In-nies ma jgħidux jisimgħu dat-diskors. Però b'mewtu issa Kristu
aġixxa bħala sostitut tagħna. Il-kastik illi suppost huwa dovut lili għaliex huwa jien li tnibt, huwa jien li ksirt il-liġi tal-Alla, tajjeb Kristu ħa il-piena minn floki. Pietru jgħid Ġesu ukoll darba bata għad-nubiet u l-ġust għal dawk li mhumiex ġusti. Is-sens huwa ovvju. Ġesu miet bħala ġust minn flok l-inġusti. Meta nitkellmu dwar sostitut, huwa wieħed illi jaġixxi flok ieħor. Jaġixxi għan-nom tiegħu. Tajjeb? Mela, jekk jien għandi bżonn inħallas kont tad-dawl l-ilma, tajjeb tista' tħallsu l-posta. Vera u le? Mur l-posta. Però jien ma nistax immur għaliex bħalissa ninsab marit. Tajjeb? Jekk nibgħat lil marti pereżempju, hi tmur minn floki. Mela jien nibqa' d-dar u hi taġixxi għan-nom tiegħi biex tħallas il-kont tiegħi. Kristu hekk għamel. Kristu Alla ra illi impossibbli kien li ħallsu aħna frattant tagħna lill-ibnu biex ikun il-sostitut tagħna. U dana biex iressaqna lejn Alla. Araw il-suċċess ta' Kristu. Miet biex ta' bilħaq iressaqna lejn Alla. Maqtul fil-ġisem, però magħmul ħaj mill-Ispiritu Santu. Pawlu l-Apostolu fir-Rumani jgħid li Alla jesebixxi dil-imħabba tiegħu. Alla qed jurja fil-beraħ. Alla qed jagħtina wirja stupenda tal-imħabba ta' Alla. Jekk xejn, jekk tiddubita kemm trid, però tiddubitax mill-imħabba ta' Alla. Il-imħabba ta' Alla hija magħrufa, hija esebita. Alla jesebixxi l-imħabba tiegħu nnifsu lejna billi fil-waqt li konna għadna midinbin Kristu miet għalina. Ruman 5:8. Meta konna għadna midinbin. Alla ma setax jistenna sakemm nirriformaw ruħna jew nibdew nġibu ruħna aħjar, ma stajniex. Konna mjasfrin għad-dnub. Konna taħt il-pis tiegħu kien qiegħed żomna fil-jasar, fil-skjavitu. Alla wera l-mħabba tiegħu billi tagħna l-ibnu anke qabel ma twelidna. Tirrealizzaw din il-ħaġa. Alla fil-flerf infinit tiegħu ħejja dis-salvazzjoni f'ibnu propjament għalina. Mela, kien ħaqna nkunu abbandonati minn Alla biex inħallsu personalment fl-infern, frattant Kristu f'sens reali bata l-infern minn flokna bil-passjoni u l-mewt tiegħu. It-tieni ħaġa. Kien ħaqna immutu bħala il-penali għad-dnub. Fatti Pawlu jgħid li l-ħlas tad-dnub huwa l-mewt. Kulħadd jaħod is-sentenza, kull Kristjan iltaqa' magħha u probabbilment tal-imnija bl-amment. Il-ħlas, il-paga li ħallas id-dnub hija il-mewt. Mewt fiżek ikun ma jimpurtax. Imma illi tkun taħt l-għada b'Alla għall-eternità, maqtuħ minnu. Kien ħaqna mmutu bħala l-penal tad-dnub, però b'mewtu Kristu offra sakrifiċċju. Dak is-sakrifiċċju illi bih għandna il-maħfra. Id-dnub tagħna huwa imneħħi. Huwa ingassat minn fuq ir-reġistru, minn fuq il-kont tagħna. Litra l-Ebrej tajt imma issa Ġesu huwa immanifestat huwa muri darba fil-konsumazzjoni ta' żminijiet fi żmien maħtur minn Alla li bent Alla der fostna, tajjeb, qatt warrib tad-dnub permezz tas-sakrifiċċju tiegħu innifsu. Ġesu offra lilu nnifsu, ma offrix ħaġa li kellu, offra lilu nnifsu. Kien hemm bżonn ta' sakrifiċċju ta' valur għajdu intom ta' valur infinit. U għalhekk Anġlu ma setax isalvana. U għalhekk il-qaddisi ma jistgħux isalvawna. U għalhekk jien ma nistax insalva lil nnifsi. Huwa
sakrifiċċju ta' valur infinit illi seħ fuq il-Kalvarju. Efesin 5 vers 2 Pawli jgħidilna imxu fl-imħabba bħalma Kristu wkoll ħabkom u talu nnifsu għalina offerta u sakrifiċċju l-Alla bħala aroma tfuħ, bħala riħa ħelwa. Alla laqa dak is-sakrifiċċju, vera? Alla aċċetta is-sakrifiċċju ta' ibnu stess. Infatti kien il-pjan tal-Alla mill-eternità. Ġesu kien predestinat bħala il-ħaruf bla għajb u bla teba. Muri f'dan l-aħħar żminijiet minħabba fina, iva. Però Alla issa laqa l-idea ta' sakrifiċċju bħala aroma tfuħ Alla ta' l-approvazzjoni tiegħu għal dak is-sakrifiċċju. Kif? Billi Ġesu għajmu minn bell-imwiet il-ħadd fil-għodu kmieni. Il-tielet aspett li rridu nikkonsidraw tajjeb huwa li kien ħaqna nibqgħu nġorru l-għadab divin kontra d-dnub fuqna. X'inhu għada l-għadab tal-Alla? Il-għadab tal-Alla ir-rabja, id-dispjaċir, il-korla tal-Alla meta jara illi aħna sempliċi ħlejja dajfa nisfidawh. Id-dnub bih qed tajlu l-Alla, irrid inneħħik minn fuq it-tron sovran u etern tiegħek biex fuq impoġġien. Issa hux dnub żej kbir u x'inhu. Fl-essenza tiegħu id-dnub huwa assalt, huwa attakk kontra Alla li għalhekk huwa bluwa. Huwa bluwa. Nemusa seta eżempju banali ta' nemusa li tmur tikdem miljun fant. Tifhem. Meta aħna trap urmiet, neħduha kontra Alla l-Etern, Alla omnipotenti, dak waddu. U allura Alla jista' jibqa' passiv u kalm f'din is-sitwazzjoni meta jara din il-ribellioni fil-qalb, ir-ribellioni fil-sienna, il-vjolenza u l-qtil u l-inġustizzja li qegħdin isiru. Le. L-għadab tal-Alla huwa realtà. Pawli jgħid li l-għadab tal-Alla huwa muri mis-sema kontra kull inġustizzja li jwettqu l-bnedmin. U allura kien ħaqna li nibqgħu nġorru dan l-għadab tal-Alla fuqna. Però b'mewtu Kristu wettaq propizjazzjoni. Ġieli smajtu għad il-kelma, u forsi ma niftakrux it-tifsira tagħha, u għalhekk tajjeb illi kultant bħat-tfal ikollna nerġgħu nirrepetu biex din il-verità tant sabiħa teħel mhux biss fil-memorja tagħna, imma napprezzaw fil-qalb tagħna. Kristu wettaq propizjazzjoni. Bis-sakrifiċċju tiegħu Kristu neħħa darba għal-dejjem l-għadab tal-Alla minn fuqna biex issa Alla jinkurunana bit-tjieba u l-ħinna tiegħu. Dik hija il-propizjazzjoni. Alla ppreżentah pubblikament jgħid Pawlu bħala propizjazzjoni b'demmu. Alla ppreżentah Ġesu Kristu. Ħalla lin-nies jarrestawh, jikkalpestawh, jgħajruh, jobsqulu, ilibsulu l-kuna tax-xewk, jabbuh serratizz, goff u waħrax biex iġorru fuq il-Kalvarju, vera, u jiddieħ u bieħ u jgħadduh biż-żmien u jinżel mis-salib jekk inti però Ġesu għadda minn dak kollu il għaliex Alla ried illi bieħ ineħħi l-għadab ġust tiegħu minn fuqna għalik jista' jilqana għadu. Alla ppreżentah pubblikament bħala propizjazzjoni b'demmu milquwa permezz tal-fidi. Il-fatt li Kristu miet fuq is-salib ma jfissirx li l-umanità kollha, d-bnedmin kollha ħajsalvaw. Jekk hemm xi ħaġa ċara fl-Iskrittura hija li xi wħud se jsalvaw u xi wħud se jintilfu. Issa kemm ma rridx ikun naf. Però huwa definittivament ċertissima din. Xi wħud mill-bnedmin ħajspiċċaw l-infern, xi wħud mill-bnedmin se jirtu l-glorja tal-ġenna. Żgur. U x'inhi differenza?
Għawet jgħidilna illi din il-propizjazzjoni nilqawa permezz tal-fidi. Illi jiena ngħid propjament Kristu miet għalija. Għaliex jiena qed inħoss u naf li jinħati. Naf li jinħatta kontra naf li ħaqni l-kundanna tiegħu. Kristu miet bħala mill-qwa permezz tal-fidi. Dawn huma n-nies li finalment se jkunu quddiem it-tron tal-Alla fis-smewiet u jfaħruh għall-eternità. Ħinja u imbierka. Ġesu innifsu jgħidilna Ġwanni. Ġesu innifsu għal propizjazzjoni għal dnubietna. U mhux għal tagħna biss, iżda wkoll għal dnubiet tad-dinja kollha. Il-propizjazzjoni, il-fatt li Alla jista' ineħħi id-dispjaċir tiegħu minn fuqek u jilqak fih danu. Bis-sakrifiċċju ta' Kristu. Imma l-qajtu dak is-sakrifiċċju. Tgħidli ma nafx nemmen xew le. Kieku temmen tkun taf. Għaliex is-sens ta' sliem u ta' paċi li jkollok f'qalbek. Meta Alla jaħfirlek. Meta Alla jikklirja d-dejn kollu tiegħek. Hija xi ħaġa ma tistax tgħid ma nafx. Jew temmen jew ma temminx. Għamil jekk lejlek int miżżewweġ mhux qed toqgħod taħsibha. Jew miżżewweġ jew m'intix. Vera? Jew miżżewweġ jew m'intix. Vi jew vo, temmi jew ma temminx. Il-qajta dil-propizjazzjoni hija d-dinja kollha. Alla qed joffriha b'mod wiesa' kull fejn jixxanda l-Evanġelju, f'kull pajjiż tad-dinja, kull min jisimgħu huwa mistieden biex jirċievi dil-propizjazzjoni. Mhux jismagħu jibqa' għaddej. Ħafna nies hekk jagħmlu. Traġikament. L-istess Ġwanni jgħid f'din hija l-imħabba. Mhux illi aħna ħabbejna l-Alla, mhux minna tibda l-imħabba, mhux jien li n-oriġinali Alla, imma li hu ħabna. Alla ħab lilna, mhux aħna ħabbejna lilu. Alla ħabna u bat l-ibnu bħala l-propizjazzjoni għal dnubietna. Hawn hija l-prova, hawn hija l-evidenza illi Alla ħabna. Billi bat l-ibnu ħalli iku jista' iwarrab l-għadab tal-Alla minn fuqna għax ħadu fuq nnifsu. Tiftakru Ġesu xaħed fuq is-salib, Alla tiegħi, għalfejn abbandunajtni. Ġesu kien qed iħoss l-għadab tal-Alla fuqu. Meta kien għadu fl-ort tal-Ġetsemani, għallu jekk jista' jkun warrab dal-kalċi minni, ma mhux li rtien, li tritient. Ġesu baqa' għaddej biex jaħdem u jaqlanna l-propizjazzjoni mingħand Alla. Wieħed awtur Ingliż jgħid sabiħa din. Kienet l-imħabba infinita tal-Missier illi ippropizjat ir-rabja qaddisa tiegħu stess permezz tal-għotja ta' ibnu l-Ażiż. Li ħa post niesu għamel tajjeb għal dnubhom u miet il-mewt tagħhom. Hekk Alla nnifsu ta' lilu nnifsu biex isalvana minnu nnifsu. Wow! F'ftit kliem qed jgħid ħafna. Alla nnifsu ta' lilu nnifsu. U Ġesu huwa ugwali mal-Missier. Ma jsirx bħala ħaġa misruqa li jkun daqs Alla. Il-fatt li ċekken u umilja l-nifsu u ġie bħala bniedem fostna, tajjeb, ma jfissirx li kien Alla mill-eternità u baqa Alla. Dak li mit fuq is-salib huwa l-awtur tal-ħajja, huwa l-ħalliq tas-sema u l-art. Alla nnifsu ta' li nnifsu biex isalvana minnu nnifsu. Salvana ċertament mix-xitan u mill-infern, però minnu għaliex l-infern x'inhu? L-infern huwa l-espressjoni tal-għadab tal-Alla fuq nies impenitenti, fuq nies illi għażlu illi jgħixu mingħajr Alla. Alla jesprimi il-korla tiegħu fuq dawk in-nies għal ħajja viljakka u ingrata tagħhom. Alla nnifsu, ta' lu nnifsu biex isalvana minnu nnifsu.
Ngħaddu għar-raba ħsieb. Kien ħaqna nibqgħu isseparati minn Alla u għedewwa tiegħu minħabba d-dnub. Id-dnub jifret minn Alla, vera? Id-dnub jifret minn Alla, però b'mewtu Kristu ħadem rikonċiljazzjoni. Kristu ħadem il-mezz kif aħna nistgħu noqorbu li Alla u nkunu huwa minnu, insiru għal darb'oħra ħbieb miegħu. L-aqwa pass illi jitkellem dwar din ir-rikonċiljazzjoni huwa t-tieni Korintin kapitlu 5, l-aħħar ftit versi tiegħu. Tal-għaġeb kif Pawlu jispjega m'hemmx mod aħjar. Pawlu jgħid issa dawn kollha il-barkiet li semma aktar kmieni huma mingħand Alla li rrikonċiljana miegħu nnifsu permezz ta' Kristu. Ġifieri din rikonċiljazzjoni diġà saħħet, saret. Meta? Fuq il-Kalvarju. Ir-rikonċiljazzjoni saħħet. U tagħna l-Ministeru tar-rikonċiljazzjoni ċoe li Alla kien fi Kristu jirrikonċilja d-dinja miegħu nnifsu għal darb'oħra bir-raġun Kristu jisejjaħ is-Salvatur tad-dinja. Kristu jistajjaħ il-ħaruf tal-Alla li jneħħi d-dnub tad-dinja vera. Alla jiftaħa, jestendi l-istedina tiegħu għal kull min jisma'. Okay? Kienet jirrikonċilja d-dinja miegħu nnifsu bla ma jgħod l-offiżi tagħhom kontrihom. U kommettilna il-kelma tar-rikonċiljazzjoni. Mela Pawlu bħala xandar tal-Vanġelu kien qiegħed imur minn belt għal belt kif difatti aħna wkoll nagħmlu bil-mod tagħna, qasmu tracts, fuljetti, nikbu messaġġi, nitkellmu man-nies. Għaliex? Biex nippreżentawlhom din ir-rikonċiljazzjoni, biex ngħidulhom sma' Alla ħadimha dir-rikonċiljazzjoni. Issa jeħtieġ li tilqaħħa. Mela aħna mbaxxaturi għal Kristu. Bħalli kieku Alla qed jappella permezz tagħna. Nimplorawkom, ġifieri nitolbukom bil-ħnien għal Kristu. Kunu rikonċiljati mal-Alla. Jekk ma nilqawiex din rikonċiljazzjoni, Kristu għalik li ma tilqaħħiex ikun miet għal xejn. Ma jkun swielek assolutament xejn. Tista' tisma' l-Vanġelu, tista' tammiraħ, tista' tgħid imma preċiżament dar huwa r-rimedju li jotta għalija jekk ma tilqawx. Aħna qegħdin nitolbukom kunu rikonċiljati mal-Alla u jagħtina r-raġuni. Għaliex għandi nkun rikonċiljat mal-Alla. Ifhem daqsxejn x'ġara fuq il-Kalvarju. Lil dak li ma kienx jaf dnub u hija ħaġa ovvja li Kristu imwiegħed minn verġini għex ħajja assolutament perfetta. Min-nies akkużawh li qed jikser is-sibt u akkużaw b'affarijiet oħra vera, ma aħna nafu li Ġesu għex ħajja immakulata, ħajja bla ebda għajb, bla ebda makkja. F'ebda sens. L-uniku bniedem kemm ilha teżisti d-dinja li hija xi perfetta. L-uniku wieħed. Ommu nfisha qalet ruħi tfaħħar il-kobot tal-mulej u l-ispiritu tiegħi jifraħ falla is-Salvatur tiegħi. Jekk hemm xi ħadd li kien qrib ta' Ġesu, ommu nfisha ammettiet li kienet kellha bżonn ta' Salvatur. Ġesu l-uniku wieħed lil dak li ma kienx jaf dnub. Ma kienx jafu fl-esperjenza tiegħu, kien jaf x'inhu d-dnub. Ġie biex jixhed lid-dinja li hija ħatja ta' dnub. U qal aħna bagħtilkom l-Ispiritu Santu u x'ħajamel l-Ispiritu Santu se jixhed illi n-nies għandhom ħtija rigward id-dnub għax ma jemmux fiha. Dak ma kienx jaf dnub. Alla isimgħu din, Alla għamlu dnub għalina. Fuq is-salib Ġesu ġar id-dnubiet kollha ta' niesu. Ta' daw kollha li eventwalment se jkunu miġema waħda poplu wieħed ifaħruh fl-għola ta' smawiet. Għamlu d-dnub għalina, għal min Pawlu qed jiktab l-insara hawnhekk. Għamlu d-dnub minħabba fina.
sabiex aħna nsiru l-ġustizzja tal-Alla fih. Sabiex Alla ilibbisna bil-bies abjad, bil-bies perfett, aċċettabbli qudiemu. Tiftakru l-parabola ta' dak ir-raġel li daħal għall-ikla tat-tieġ u s-sultan ma' fuq għallu inti kif m'għandekx il-libsa tat-tieġ? U għal għaddejja għabduh għalftuh il-barra, vera, ma kienx aċċettabbli. Biex aħna nitru qudiem Alla. Minna ma nkunu kondana, jridu nkunu lebsin il-ġustizzja ta' Kristu, lebsin il-perfezzjoni tiegħu. Mela, notaw l-iskambju, exchange. Niftakar meta konna morru l-oratorju, għawħuti għawek, konna nġemmaw il-karti l-kupuni tal-footballers. U għandi z-zejda jien għandi l-istess u mur impartatom. Mela jiena natieħ din u jettinu għadam floka. Fuq skala massiva issa. Fuq il-Kalvarju seħ dan l-exchange, partita. Aħna li nemnu fi Kristu, tajnieh il-ħmieġ u l-korruzzjoni u d-dnubiet tagħna kollha. U hu tagħna l-perfezzjoni u s-sewwa tiegħu. Jekk ma nifhmux din it-partita, ħanibqgħu dgħajfa fl-Evanġelju. Ħanibqgħu dgħajfa. Lil dak li ma kienx jaf dnub, Alla għamlu dnub għalina. Sabiex aħna nsiru l-ġustizzja tal-Alla fih. Wow! Ma jistax ikun aktar minn hekk, vera? Alla ħadem is-salvazzjoni tagħna kollha mill-bidu sa tmiem. Imma qegħdin nilqawha il-qajnija l-aħħar punt li għandi għalikom. Kien ħaqna nibqgħu fil-jasar tad-dnub. U taħt id-dominju ta' Satana. B'mewtu Kristu ħadem il-fitwa. Kristu ħadem il-fitwa. Mhix kelma illi tintuża fit-toroq u mill-poplu in ġenerali, hija kelma propjament biblika, però dak iż-żmien fidwa kienet tintuża minn kulħadd. Fi żmien il-Griegi u r-Rumani meta nkiteb it-Testament il-ġdid. Tajjeb, kont toħroġ mid-dar u ħadd mur tixtri. Mela, stajt mur fis-suq tal-laħam fejn kienu jbjaw il-laħam. U ħafna minnu kienu jkunu offrut il-lidoli fit-tempju mbagħad imorru jbjaw hemmhekk. Jew tmur fis-suq tal-ħaxix u tal-frott. Tajjeb, jew tmur fis-suq tal-ilsira. Dak ħafna gwerra, ħafna battalji, tajjeb, il-priġunieri qabdu, ħafna drabi kienu jittieħdu f'dan is-suq, tajjeb, għadu marbutin bil-ktajjen hemmhekk jew fil-gaġeġġ. Tajjeb, u jkun hemm xi ħadd li jmur jgħid għandi bżonn ġardinarji jiena. Ħammur nixtri il-sir inħallas għalih hemm hija l-fitwa. Inħallas għalih u dak li l-sir isir tiegħi. Aħna konna il-sira ta' dnub u ta' Satana. Kristu ħelista minn dak li jasar. Dik hija l-fitwa. Dik hija l-fitwa. Hemm prezz imħallas. Hemm prezz imħallas. Però din ħajdu hekk. Per eżempju naqraw fil-Vanġelu fejn xi ħadd mar jitlob il-Ġesu biex iħenna għalih u Ġesu qallu temmen li kapaċi nagħmel dan? Temmen li kapaċi nagħmel lest li tirċevih il-barka. Ġesu ħallas il-fidwa tagħna fil-qari ta' dalgħodu. Ġesu jiġbor f'sentenza waħda il-missjoni kollha tiegħu fuq l-art. Il għaliex imqar bil-bniedem ma ġiex biex ikun servut, imma biex iservi u biex jagħti ħajtu bħala riskatt għal ħafna. Ir-riskatt huwa ir-ransom price, il-prezz li inti trid tħallas sabiex l-sir isir tiegħek. Kull Kristjan huwa l-sir ta' Kristu, meħlus minn l-passjonijiet tiegħu nnifsu, meħlus minn Satana, meħlus mill-infern, u issa sirna servi il-sira ta' Kristu. Illi hija l-ikbar barka immaġinabbli, illi servi il-dak illi ġie propjament f'din id-dinja sabiex jirbaħna għalih innifsu. Allora xi fisser li Kristu miet għal dnubietna? Kristu miet għal dnubietna, kemm il-darba ngħidu għadin.
rridu ngħidu li qal li Ġesu issodisfa l-ġustizzja tagħna, issodisfa bil-passjoni u l-mewt tiegħu minflokna l-ħżiena. Ejja niftakru din. Minflokna. Din hija sostituzzjoni importanti. Importanti. M'hemm xejn nista' nagħmel jien. Kristu bil-mewt tiegħu issodisfa l-ġustizzja tagħna. Miet bħala sostitut ta' niesu ħa posthom u hekk għalana l-maħfra. Hekk għalana l-maħfra. Biex aħna nkun nistgħu nidru quddiem Alla mill-qwejn għal kollox. Pawlu l-Apostlu u sħabu, kull fejn kienu jmorru, sew fis-sinagogi jew qegħdin ikellmu lil nies oħra pagani. F'okkażjoni minnhom fl-Atti 13, vers 38, jgħid mela kunu għafu mela irġielu waħwa illi permezza tal-bniedem Ġesu. Bih il-maħfra tad-dnubiet hija mxandra lilkom. Hija mxandra, hija offruta lilkom. Tista' tkun tagħkom. Bih daw kollha li jemnu huma ġġustifikati mill-ħwejjeġ kollha li minnhom ma stajtux kunu ġustifikati bil-liġi ta' Mosè. Il-liġi ta' Mosè titlob ubbidjenza perpetwa, ubbidjenza kostanti, ubbidjenza mill-qalb għal kmandamenti kollha tagħha. L-10 dak li ħanidu d-dekalogu huwa ġabra tal-kmandamenti essenzjali. Mandamenti morali tagħha. Tajjeb? Pawl qed jgħidulhom illi qatt ma stajtu tkunu ġustifikati, qatt ma stajtu li Alla jiddikjarakom bl-ħtija, jilliberakom mill-akkuża tal-liġi miksura billi tobdu l-liġi għax ma bdejtuhiex. Hija sempliċi daqshekk. Di mhix kwistjoni tobdija 80%, 95%, le. Kollha kemm hi. Mit-tnissil tiegħek f'ġuf ommok sakemm tieħu l-aħħar nifs. Ħadd ma jagħmilha din. Ħadd ma jagħmilha. Hija xi ħaġa impossibbli. Pawlu għandu raġuna qed jgħidilha illi dawk kollha li jemmnu fih huma ġustifikati mill-ħwejjeġ kollha li minnhom ma stajtux. Ma stajtux tkunu ġustifikati bil-liġi ta' Mosè. Insa x'kapaċi tagħmel inti. Insa. Ħaddan il-Kristu. Aqbad miegħu. Suffiċenti, biżżejjed. Kemm huwa sabiħ il-pass meta Kristjan fil-ktieb famuż ta' Bunyan, l-avvanz tal-Pellegrin, isaqsi lil sieħbu jittama u jgħidlu, minti rajtu xi darba Ġesu b'dawn l-għajnejn? Ara kif jirrispondih. U nixtieqkom tisimgħuha b'attenzjoni kbira. Ma rajtux b'dawn l-għajnejn tal-ġisem, iżda bl-għajnejn tal-fema tiegħi. Fimt. U hekk ġara. Jum wieħed kont tassew imdejjaq, naħseb li qatt qabel f'ħajti ma kont daqshekk imdejjaq spiritwalment. U dan id-dwejjaq kien minħabba li rajt mill-ġdid kemm kienu kbar u mill-lar dnubieti. U fil-mument li kont qed nara, ma kont qed nara xejn ħlif l-infern u t-telfien etern ta' ruħi. F'daqqa waħda jidhirli il-maħt lil-mulej Ġesu ħares l-isfem il-ġenna lejja u jgħidli emmen fija u inti s-salva. Ma dan kollu jweġib mulej jimmidna kbiru mill-lar u huwa wieġeb il-grazzja tiegħi hija biżżejjed għalik. Donna is-salvazzjoni hija favur mingħand Alla lejna. Mhux ixħaqilna. Wara qed ma' mulej xi jfisser li temmen. Imbagħad stajt nifhem minn dak il-vers dak li jiġi għandi ma jaqbdu ġuħ qatt. U dak li jemmen fija ma jaqbdu qatt. Illi li meta wieħed jiġi u li meta wieħed jemmen huma ħaġa waħda. U li min jiġi jiġifieri li minn qalbu b'imħabba jiġri għas-salvazzjoni lejn Kristu, dan hu dak il-bniedem li tassew jemmen fi Kristu. Iġri lejh r-refuġju tiegħek. Imbagħad f'għajnejja mtlew bid-dmugħ u komplet nistaqsim pormulej. Jista' midnepek kbir bħali jiġi aċċettat tassew minnek u minnek jiġi salvat. U lilu smajtu jgħid, u lil dak li jiġi għandi jien żgur ma nkaċċieħx il-barra. Ġifieri, il-każ jekk jista' jkun wieħed estrem, illi inti kważi qed tiddeq minnek innifsek u titqasek għax il-ħajja tiegħek hija falliment, moralment hija falliment. Dnibt kontra s-sema. Perġu se qed jgħid mi jiġi għandi u minu
Jien ma nkeċċex il-barra. Imbagħad qed iżda mulej, meta niġi għandek, kif se nagħmel biex il-fidi tiegħi impoġġija fik b'mod tajjeb? Imbagħad qal li Ġesu Kristu ġie fid-dinja biex isalva l-midinbin. Għax tmiem il-liġi huwa Kristu għal ġustifikazzjoni ta' kull min jemmen. Minħabba fid-dnubietna u miet u reġa' qam mill-mewt għal ġustifikazzjoni tagħna. U waħabna u ħasilna minn dnubietna b'demmu stess u għal medjatur bejna u bejn Alla u għal dejjem ħaj biex jinterċidi għalina. Minn da kollu għaraft li kien propju l-persuna tiegħu li kelli ndur għat-tjubija biex ilibbisni bil-perfezzjoni tiegħu. U kien b'demmu biss li stajt insib il-ħelsien mid-dejn ta' dnubieti. U li kull ma għamel meta baxxa rasu b'ubidjenza lejn il-liġi ta' missieru u għal-pina tal-istess liġi, ma għamlux għalih innifsu. Iżda għamlu għal min jaċċetta dak li għamel għas-salvazzjoni tiegħu. U tiegħu ikun grat. U f'dak il-mument qalbi mtliet bil-ferħ. Imtlew għajnejh b'dmuħ u l-affezzjoni tiegħi faru bl-imħabba lejn l-isem, lejn il-poplu u lejn it-traqat ta' Ġesu Kristu. Mort għandu, ġrejt għandu, kif nistaw naħarbu, kif nistaw niskansaw il-ġudizzju tal-la jekk nitraskuraw salvazzjoni kbira bħal din. Afdaħ. Forsi ma tafx bizzej, ma jimportax, mhix kwistjoni ta' intelligenza. Afdaħ. Taf li Alla bat salvatur l-uniku wieħed u tajjeb. Afdaħ murandu ilqaw, dur lejh. Għajatlu. Pietru għajatlu, meta kien miex fuq l-ilma b'bedajera, mulej salvani, talba mill-liqsar. Bil-qalb imdawla lejn Ġesu Kristu u allura lilu rridu nitolbu l-ħadd iżjed, salvani. Bartimew l-istess ħaġa, f'qajjar, tallab, għami, vera, u għajat, bin David ikollok ħnina minni, Ġesu taħ id-dawl. Il-lebrus li marandu, mulej jek trid inti kapaċi tnaddafni u Ġesu qallu rrit, kun imnaddaf. Kamret ħsara l-reliġjon kattolika li tpenġi l-Kristu bħala aħrax, bħala mhux morandu, għawla titmu permess ta' Marija, permess tal-Qaddis, le ħasra, le. Ġesu huwa simpatetiku mal-midinbin. Ki jiekol magħhom u jagħmilha magħhom biex jiġbidhom lejh. Ma tqażżas il-ħadd, ma tdejja il-ħadd. Rafad nubietna, irrid tkun imnaddaf. Kelma ta' mill aħħal kollox qed l-Apostlu Pawlu. Li Kristu Ġesu ġie fid-dinja biex isalva lil midinbin. Tarak innifsek bħala midneb. Kif tqisek innifsek? Bħala ċivilment moderat u aċċettabbli, jew bħala detestibbli quddiem Alla. U ħaqek il-kundanna tiegħu. Mur għand Kristu. Sinċerament kapaċi tgħid li Kristu ġie fid-dinja biex isalva lili. Bil-grazza tal-inkapaċi ngħidha. Dak li seħħ fl-antik f'pajjiż 1000 mil il-bot minn hawnhekk. Fuq l-għat tal-Kalvarju qas nafu fejn din. Pero nafu l-elf dinja tagħna. U dik il-mewt saħħet realment u storikament minħabba fija. Hekk tkun taf li Kristu miet propjament għalik. Octavius Winslow, awtur ta' xi 150 sena ilu, għal dal-kelmiet u nagħlaq bihom. Kristu ħafidejh it-tazza tal-għali tiegħek. it-tazza tas-saħta. Għafassa mhux oftejh u xoroba sal-aħħar qatra. Imbagħad fawwara bl-imħabba ħelwa, b'simpatija tenera, fawwara b'maħfra dejjema u radlek it-tazza biex tixrob minna int u tixrob għal dejjem. Jalla l-kol kemm aħna kun kapaċi ngħidu iva ta' bilħaq. Jien xrobt minna u mhix ċajta. Hija tazza li tissodisfa. Ġesu l-mara Samaritana qalilha kull min jixrob minn dan il-ilma nagħtih jien ma jabdu ħaġa.
Jalla di tkun l-esperjenza tagħna bidu ta' ħajja totalment ġdida, ħajja fjamanta ta' opportunità biex inservu lil Alla li huwa l-istess imħabba.